change. Your love is strong, yes, it remains. Yesterday, today, the same. You're everlasting. Dr. Mifsud, nixtieq l-ewwel nett nirringrazzjak li jogħġbok tilqa' l-istedina tagħna li tiġi fil-programm Kelma l-Ħajja li fih nagħmlu riflessjoni fuq l-Evanġelu tal-Ħadd. U xtaqt li nitkellem miegħek għaliex il-Evanġelu tal-Ħadd li ġej jitkellem fuq il-poter. U il-poter huwa kemm servizz kif ukoll tentazzjoni kbira hekk. X'taħseb fuq għadi? Il-poter jekk tużaħ tajjeb tista' tagħmel il-ġid. Però inti qed hemm biex isservi, issa jekk inti dal-poter ħadd użah biex flok isservi lill-poplu eżempju rajna fil-ġimgħat li għaddew jiem u ġimgħat li għaddew kif il-poplu beda jqum kontra min kellu l-poter f'idejh għaliex il-poter ma bidix jużah tajjeb. Kellek il-poplu qed igerger u kien qed ibati minħabba prezzijiet għoljin tal-affarijiet essenzjali, ma kellhomx libertà tal-espressjoni tal-kelma u tal-assoċjazzjoni. U dawn bdew jaraw il-minu fil-poter u l-minu madwaru dejjem miexin il-qoddim siru sinjuri minn risorsi ta' dak il-pajjiż. Alla dak mhux il-poter ma kienx tużaħek, imma l-poter tista' tużaħ għal-ġid. Allura veru dak il-proverbju il-poter jikkorrompi. Hemm it-tentazzjoni li jikkorrompi u fl-istorja tad-dinja rajna diversi każijiet fejn il-poter ikkorrompa. Allura jekk nista' nifhem jien għaliex Kristu jirrifjuta illi ħaddem poter, speċjalment poter fuq l-oħrajn. Fil-fatt naħseb it-tentazzjoni ta' Kristu din kienet għaliex il-Vanġelu jitħaddet fuq Kristu fid-deżert meta jiġi tentat mix-xitan. U fl-opinjoni tiegħi it-tentazzjoni kienet għal poter. Kristu beda jħoss li għandu qawwa fih għax huwa li bentalla, allura mimli qawwa. U t-tentazzjonijiet tax-xitan kienu isma' uża din il-qawwa biex issir popolari. Uża din il-qawwa biex tagħmel il-flus. Uża din il-qawwa biex taħkem fuq l-oħrajn. Dawna naħseb kienu tliet tentazzjonijiet ta' Kristu. Hemmhekk kellu għażla. Kellu għażla. U għamel l-għażla. Aħna fil-ħajja ta' kuljum u min ikun fil-politika jkollu għattaz li x'jagħmel. Inti tiddeċiedi. Jekk intx ma sewwa jew inkella intx ħadd iggranfa mal-poter tibqem tagħmel li tħoss u taġevolilek innifsek u ma tagħtix każ il-poplu li suppost qiegħed isservi. Ekku, u Kristu sal-aħħar baqa' juriha din, ġifieri kif qed tajt inti l-għażla li jagħmel Kristu illi dak il-poter li għandu ma jużax biex jaħdem fuq l-oħrajn għax hu ġi biex jiservi u jiservi biss hekk qallhom bin il-bniedem. Ġi biex jaqdi mhux biex ikun moqdi. Baqa' juriha sal-aħħar meta ikkundannawh u ħaduh quddiem Pilatu u Pilatu staqsih inti sultan? Kristu qallu iva jien sultan għaliex ġi biex jaqdi għax is-sultan huwa qaddej. Il-Papa aħna ngħidulu il-qaddej tal-qaddejja. Jiġifieri min ikollu l-poter suppost jaqdi. Allora meta Pilatu staqsih inti s-sultan, qallu iva żgur li jien sultan għax jiena rrid naqdi. Imma is-saltna tiegħi mhix ta' din id-dinja. U l-qadi taqdi mhux biex tkun forma ta' klientelizmu li jien qed naqdik biex inti votali u jien nibqa' waħħal nissiġġu. Interessanti, spjega naqra iktar dina. Klientelizmu tista' aħna ninsabu fil-Mediterran, din mhix xi ħaġa li f'Malta biss jew kienet f'Malta, imma anke fil-pajjiżi madwarna li jiena dritt tiegħek tieħu xi ħaġa u jien dritt isni qed nagħmellek pjaċir biex inti mbagħad tirritornali lura l-vot tiegħek biex jien nibqa' fil-poter. Meta fil-fatt inti suppost li taqdi bħala missjoni tiegħek mhux qed taqdi l-persuna bil-mod ta' klientelizmu dik li jrid xi ħaġa jaqbes il-kju eżempju jew inkella ma ħaqikx promozzjoni toħodha. Ġifieri dak li tkun ġejja miż-żewġ naħat. Iva. Ġifieri jiena nista' ngħidu li inti l-politiku. Għandek in-naħa l-oħra. U jiena ċittadin. Iċ-ċittadin jippretendi jaqbes il-kju u jieħu dak li hu. Eżempju jien fil-professjoni tiegħi anke legali jiġi xi ħadd l-uffiċċju jgħidli sur avukot.
Għalli jgħidlek jekk nista' nħalla xi ħaġa u mmexxi ta' tiddejjaqx. U jien nkun ħanitfgħu mit-tieqa l barra. Lem, ġifieri dini ġifieri f'sens mela hemm min irid jaqbes il-kju u l-politiku jrid joqgħod attent illi ma jagħmilx dan. Jiġifieri kulħadd jista' Għaskapitu għax irid ikun popolari u jrid jibqa' waħħal ma dak is-siġġu. Mela l-poter qiegħed hemm. U kulħadd jista' jużah tajjeb jew ħażin. Min-naħa tal-politika jista' jużah ħażin għax irid jibqa' mwaħħal mas-siġġu. U min-naħa taċ-ċittadin komuni jista' jużah ħażin. Ħażin biex jieħu vantaġġ fuq ħaddieħor. Għax jiena niffavurik lilek, anzi nkun kanvażer tiegħek għax int għandek dik il-pożizzjoni. Biex imbagħad meta toħodha l-pożizzjoni jiena nkun nista' nippretendi li inti tagħtini li għandi bżonn għax jien appoġġjajtek. U għalhekk għandna bżonn il-meritokrazija. Ġifieri inti jekk ħaqek tieħdu, jekk ma ħaqekx ma tieħdux. U mhux taqbes il-kju. Allura veru Kristu itina talima bija din meta ħafna. U ma kellux għalfejn jaħdem biex jakwistaħ il-poter, għax Kristu diġà kellu l-poter, imma quddiem ix-xitan jgħidlu jiena il-poter sanċedih għax Alla wieħed hemm u lilu waħdu trid taqdi jgħidlu, jiġifieri hu qed jikkonferma illi ġej biex jaqdi u jaqdi biss. U jekk sa juża xi ftit mill-poter li għandu bħalma uża meta għamel il-mirakli, uża l-qawwa li kellu, uża biex jaqdi u jaqdi biss. Jalla neħduha din it-talima kemm minnaħa ta' min għandu l-poter fidejh għax tajnilu aħna bħala ċittadina meta bbutajnilu biex jifima illi għandu l-poter biex jaqdi u kif inti ma jkollux l-interess li jibqa' mwaħħal mas-siġġu tal-poter. U l-poter huwa misluf. U l-poter huwa misluf. U kemm min-naħa taċ-ċittadin qed ngħidu Kristu qed jgħidilna użah il-poter tiegħek u ta' ħaddieħor mhux għall vantaġġi tiegħek biss, imma għal ġid komuni, għal ġid ta' kulħadd. Mill-Evanġelu skont San Mattew. F'dak iż-żmien l-Ispirtu ħal il-Ġesu fid-deżert biex ix-xitan iġarbu. U Ġesu baqa' sajjem għal 40 jum u 40 lejl u fl-aħħar ħadu l-ġuħ. U resaq it-tentatur u qallu: jekk inti bin Alla, ordna li dan il-ġebel isir ħobs. Iżda Ġesu wieġbu: hemm miktub, il-bniedem mhux bil-ħobs biss jgħix, iżda b'kull kelma li toħroġ minn fomm Alla. Imbagħad ix-xitan ħadu miegħu fil-belt imqazza, qiegħdu fuq il-quċċata tat-tempju u qallu: jekk inti bin Alla, inġteħed għal isfel għax hemm miktub li lill-anġli tiegħu jordnalhom jieħdu ħsiebek u li fuq idejhom jerfgħuk ħalli ma taħbadx riġlek ma' xi ġebla. Qallu Ġesu: hemm miktub ukoll, iġġarrabx lil mulej Alla tiegħek. Għal darb'oħra x-xitan ħadu miegħu fuq muntanja għolja ħafna u rih is-saltniet kollha tad-dinja u l-glorja tagħhom u qallu: dawn kollha nagħtihom lilek jekk tinġteħed tadurani. Imbagħad qallu Ġesu: itlaq xitan għax hemm miktub li l-mulej Alla tiegħek għandek tadura u lilu biss taqdi. Imbagħad ix-xitan ħallih u minnu fih ġew xi anġli u kienu jaqduh. You're everlasting, you never change.